Nhar il-Ħadd kien żvelat l-ewwel darba li wara li jirreżenja minn chairman tal-Aġenzija Mita illi hija responsabbli mill-qasam tat-teknoloġija tal-informazzjoni tal-Gvern, l-istrateġista tal-Partit Nazzjonalista Claudio Grech inħatar konsulent personali tal-Ministru Austin Gatt. Grech ħadem għal snin twal bħala kap tas-segretarjat ta' Austin Gatt innifsu u huwa qrib ħafna tad-Dar Ċentrali, tant li fiċ-ċentru tal-att tal-voti tas-sikwit ikun bil-qiegħda fuq il-mejda tal-Partit Nazzjonalista jassisti lill-logħla uffiċjali tal-partit. Il-ħamis war nofsinhar wara li qal illi kellu bosta talbiet, il-Ministeru ta' Austin Gatt ippubblika littra tal-ħatra ta' Grech bħala konsulent personali tal-Ministru. Din littra ġib id-data tal-15 ta' Marzu. Xarejn ilu Austin Gatt ħatar lil Claudio Grech bħala konsulent personali tiegħu biex jassigura li l-Ministeru tiegħu u l-Aġenzija Mita jilħqu l-għanijiet strateġiċi tagħhom. Gatt talab lil Grech biex jiżgura li l-Gvern jilħaq l-għanijiet tiegħu fl-inizjattivi ewlenin fil-qasam tat-teknoloġija tal-informazzjoni fosthom fis-setturi tas-saħħa u tal-edukazzjoni. Claudio Grech jirriżenja minn chairman tal-Aġenzija Mita fil-5 ta' Deċembru tas-sena l-oħra biex suppost jiddedika aktar ħin lejn ix-xogħol privat u lejn il-familja tiegħu. Mill-ittra pubblikata l-ħamis iżda jirriżulta li sa 3 xhur biss wara kien nerġa' nħatar bħala konsulent personali tal-Ministru Austin Gatt. Intqal li Grech se jkun qed jagħmel dan ix-xogħol bħala volontier. Fi stqarrija separata Claudio Grech qal li bla ma jagħtix jifhem illi huwa indispensabbli jew perfett fl-aħħar 14-il sena huwa dejjem ħadem passjoni, enerġija u impenn favur it-tkabbir tal-qasam tat-teknoloġija tal-informatika f'pajjiżna.